L-ADPD qal li dak li jrid jitkellem fuq il-Partit Nazzjonalista ma' nies differenti brabta mal-ambjent diġà qiegħed fil-Kostituzzjoni ta' Malta, l-ogħla liġi tal-pajjiż. Fi stqarrija l-ADPD sostna lill partit Nazzjonalista donnu stembaħ. Il-Partit Nazzjonalista konferma li huma jneħħi artijiet mill-iskema tal-iżvilupp. Il-partit ta' Bernard Grech kien qed jirreferi għal dawk l-artijiet li kienu ddaħlu fl-iskema tal-iżvilupp fl-2006 minn Gvern Nazzjonalista. Dak iż-żmien dak il-proċess kontroversjali imsejjaħ ta' razzjonalizzazzjoni kien ta' dritt ta' żvilupp li lat ta' artijiet id-daqs tas-siġġiewi kollu. Il-ħadd li għadda l-Gazzetta kulħadd irrapportat kif fl-aħħar xhur kelliema tal-Partit Nazzjonalista ippruvaw jirkbu fuq is-sentiment ta' residenti li joqogħdu viċin dawn l-artijiet li protestaw għal fatt li fuqhom saru applikazzjonijiet ta' pjanar. Iżda ċittadini li għandhom jew bijaw dawn l-artijiet jitkellmu dwar kif tali applikazzjonijiet huma dritt lil Partit Nazzjonalista tom bil-pjan lokali tal-2006. Quddiem il-messaġġi tal-Oppożizzjoni li qed tipprova tirkeb fuq dawn il-każijiet, One News għamel mistoqsija ċara u tonda lid-Deputat Nazzjonalista u kelliema l-Oppożizzjoni Stanley Zammit. Dan l-istazzjon staqsih jekk hemminx li min għandu art f'żona ta' żvilupp għandix titneħħielu issa u jekk fuq kollox din hix il-politika tal-Partit Nazzjonalista. Min għandu art fabbrika li qed tgħidulu li se tneħħielu miż-żona ta' żvilupp jew le? Le. Fi kliem sempliċi, il-kellim tal-Oppożizzjoni konferma li dawk l-artijiet kollha li fl-2006 daħlu fl-iskema ta' żvilupp se jibqgħu propju għal dakilan, jiġifieri li jiġu żviluppati. Ironikament fl-aħħar jiem Stanley Zammit kien iżżurrieq biex jagħti l-appoġġ lil numru ta' residenti li oġġezzjonaw li art tiġi żviluppata, anki jekk din iddaħlet fiż-żona tal-iżvilupp f'dak il-proċess tal-Gvern Nazzjonalista tal-2006. Dwar li l-Partit Nazzjonalista m'għandux ħsieb li jirrevoka d-deċiżjoni li ttieħdet fl-2006, anki l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien iddikjara pożizzjoni simili. Grech kien qal li mhux se jidħol fuq id-drittijiet tan-nies li jiżviluppaw il-proprjetà tagħhom. Dan anki jekk fl-istess ħin jitkellem dwar il-bilanċ ambjentali biex jipprova jintoġob ma' kulħadd kull darba li tfettxi applikazzjoni fuq dawn l-artijiet.